Jekk Roberta Bella jrid verament juri li l-gvern tiegħu jinsab taħt kontroll, irid jassigura li l-ministri li kontinwament qed jabbużaw mill-liġijiet Maltin jitneħħew minnu fih qabel tkompli titkisser reputazzjoni ta' pajjiżna. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza indirizzata mill-kelliem mal-Enerġija u l-Intrapriża, Mark Anthony Sammut, u l-kelliem mal-Ippjanar, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Stanley Zammit fid-dawl li diġà għaddew 3 ijiem mindu l-qorti qiset l-azzjonijiet ta' Jinborġ bħala illegalitajiet. Fil-fatt il-qorti tal-appell kienet iddikjarat bħala illegali permezz tal-awtorità tal-ippjanar moti li l-Ministru Jinborġ u martu biex jibnu pool fanqa agrikola fid-dar tagħhom li tinsab fil-periferija tar-Rabat. Il-qorti tal-appell ikkastigat ukoll l-awtorità tal-ippjanar talli marret kontra l-policies tagħha stess biex takkomoda lill-Ministru. Mark Anthony Sammut qal kif din ma kienx l-ewwel darba li l-Ministru Jinborġ għażel li jikser il-liġi biex jaqdi lilu nnifsu personalment f'azzjonijiet li żgur mhumiex żbalji iżda saru b'intenzjoni. Din mhijiex l-ewwel darba il-Ministru Jinborġ qed jiġi kkundannat għall-illegalitajiet fil-proprjetà tiegħu. Din hija r-raba darba illi Jinborġ qed jinstab ħati. Jekk il-Ministru m'għandux id-diċenza li jirriżenja waħdu, għandu jkun Roberta Bella illi jteċċih u jneħħih mill-kabinett tiegħu. Jekk Roberta Bella qatt għandu farkla rispett lejn l-uffiċċju li jokkupa, lejn is-saltna ta' dritt u lejn ir-reputazzjoni ta' pajjiżna x'l-aħħar mill-aħħar il-Ministru Borġ huwa l-Ministru tal-Affarijiet Barranin illi huwa l-wiċċ ta' pajjiżna barra minn xtutna, għandu allura ma jħallix Ministru ħati ta' illegalità fil-kabinett tiegħu. Jekk le, jekk ma jagħmilx hekk, ikun qed jikkonferma illi huwa Prim Ministru bla sinsla. Minnaħa tiegħu Stanley Zammit qal kif il-Gvern Laburista dawn l-aħħar snin wera kif ħal kontroll ta' pajjiżna taħt idejh biex juża l-liġijiet Maltin kif jaqbel lilu u mhux biex jaqdi l-bżonnijiet tal-poplu Malti u Awċi fil-waqt li qed joħloq iktar lok għal abuż. Dan huwa eżempju ieħor tal-kultura maħluqa mill-Gvern Laburista matul dawn l-aħħar 10 snin. Kultura ta' impunità u naqqas serju ta' kontabilità. Kultura fejn jott min int u lil min taf. Din il-kultura tħeġġeġ illi ħaddieħor jabbuża bl-istess mod u jgħawweġ il-liġijiet. Anarkija istituzzjonalizzata. Din il-kultura ħamġed bil-kbir ir-reputazzjoni tal-awtorità. Minkejja illi għal għajnejn in-nies il-Gvern Laburista jikkritika il-pjanijiet lokali, min wara dar in-nies jużhom ħażin u jabbuża minnhom. Dan kollu qed iħalli wkoll impatt negattiv fuq reputazzjoni ta' pajjiżna. Kien għalhekk li huma appellaw biex il-Gvern Laburista jgħaddi mill-kliem għall fatti u jneħħi l-manipulazzjoni li hemm fis-seħħ minn membri Laburisti.